Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżisku tinġbarna hawnhekk madwar dal-altar tal-Ewkaristija biex niltaqgħu ma' Ġesu. Nisemgħu il-kelma ta' Alla u mbagħad nirċievu l-Ewkaristija, l-Vanġilu tal-lum ukoll fuq hekk ikellimna dawn id-dixxipli ta' Emmaus fi triqthom lejn Emmaus jisemgħu il-kelma ta' Alla mbagħad jaqsmu l-Ewkaristija ma' Ġesu. Għalhekk bitħejjija għal din l-Ewkaristija ejjew narfu ħtijietna u nħejju qalbna u ruħna u l-menti tagħna għal din iċ-ċelebrazzjoni. Fakkarkom li l-Qudisa llum hija b'suffraġġju għall-erwieħ ta' Ġanna u Salvu Buttigieg. Nistqar l-Alla jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt id-dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna l-ħtijiet tagħna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għola tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba, infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja inna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt tal-btana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ogħla Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Alla jifraħ dejjem il-poplu tiegħek biż-żgħożija imġedda ta' ruħna biex kif inti sebbaħtna u ferraħtna mill-ġdid bil-grazzja tal-adozzjoni, hekk ukoll b'qalbna qawwija fit-tama nistennew il-jum tal-qawmien mill-wiet. Dan nitolbulek permezz ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarrim il-ktib tal-Atti tal-Apostli. Narejt il-50, Petru fl-imkien mal-11 għam u qal lil-Lud bl-Ħenoli. Nies tal-Ludija u intom il-koll li toqgħodu f'Ġerusalemm, kunu għafu dan u isimgħu sewwa x'se ngħidilkom jien. Ġesu ta' Nażaret kien bniedem li Alla tagħkom prova tiegħu permezz tal-mirakli u l-eġubijiet u s-sinjali li għamel bih fostkom, kif intom stess tafu. Lil dan Ġesu Alla telaqulkom fidejkom skont l-erf u l-pjan li fassal minn qabel. U intom neħejtuh billi sallabtuh permezz ta' nies ħżiena. Imma Alla qajmu mill-imwiet billi ħall l-irbit tal-mowt, għaliex ma setax ikun li l-mowt iżommu taħt is-seta tagħha. Għax David jgħid fuqu, żammejt lill-mulej dejjem qudiemi, għaxu fuq il-lemin tiegħi biex qatt ma nitħarrek. Għalhekk ferħet qalbi u mtela bilena l-sini u ġismi wkoll jistrieħ fit-tama. Għax int ma titlaqx fl-imwiet lir-ruħi u ma tħallix il-qaddis tiegħek jara tħassir. Int qarraftni triq tal-ħajja, timlini bil-ferħ meta nkun quddiemek. Ħuti, ħalluni ngħidilkom kif inħossa fuq il-Patriarka David. U miet u kien mitfun u l-qabar tiegħu għadu magħna sal-lum stess.
Issa hu kien profeta u kien jaf li Alla ħaliflu b'ġurament li kellu jqiegħed fuq it-tron tiegħu bniedem ġej minn nislu. David ra minn qabel u ħabbar il-qawmin tal-Messija u qal: la kien mitluq fl-imwiet u lanqas ġismu mara tħassir. Lil dan Ġesu Alla qajmu mill-imwiet u ta' dan aħna l-kol xhieda. Għalhekk issa li Alla ollih bil-leminija tiegħu huwa rċieva mingħand il-Missier l-Ispiritu Santu li kien imwiet u sawbu fuqna kif qegħdin taraw u tisimgħu. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lil Alla. Mulej intallimni triq tal-ħajja. Mulej inti tallimni triq tal-ħajja. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Jien qed lil mulej: int Sidi, m'għandix ġiet ieħor ħliefek. Mulej inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Inti żżomm f'idejk xortija. Mulej intallimni triq tal-ħajja. Imbierek lil mulej li tani l-fema. Imqar bil-lejl qalbi tallimni. Inżomm lil mulej dejjem qudiemi għax bih fleminti qatt ma nitħarrek. Mulej intallimni triq tal-ħajja. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismi wkoll jisrieħ fil-kwiet. Għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Mulej int tallimni triq tal-ħajja. Int tallimni triq tal-ħajja. Hemm il-milja tal-feħ quddiemek. Hemm l-għax għal dejjem flemintek. Mulej int tallimni triq tal-ħajja. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, jekk intom issejħu missier lil dak li bla ma jħares lejn l-uċuħ jagħmel ħaq minn kulħadd skont l-emil ta' kull wieħed, għejxu fil-biża' iż-żmien tal-ħajja li qegħdin tgħaddu f'art barranija. Kunu qafu li intom kontu mifdija mill-ħajja tagħkom firħa li ħadtu mingħand missirijietkom mhux b'xi ħaġa li tintemm bħalma hi l-fidda jew id-deb, imma bid-demm għażiż ta' Kristu li kien bħal ħaruf bla qajb u bla teba. U kien predestinat sa minn qabel ma saret id-dinja, imma der fl-aħħar ta' żminijiet minħabba fikom, bih intom temnu falla li qajmu mill-imwiet u taħ il-glorja, hekk il-fidi tagħkom hi wkoll tagħma falla. Il-kelma tal-mulej. Mulej, Ġesu, fistrilna l-Iskrittura, ħeġġilna qalbna int u tkellimna. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dakinhar stess fl-ewwel jum tal-ġimgħa ġara li tnejn mid-dixxibli kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus. Xi 60 stadju bogħod minn Ġerusalemm jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma jitħattu u jitkixfu bejniethom Ġesu nnifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom.
imma għajnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. U qalilhom: x'intom tajdu bejnietkom intom u miexja? U ma waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa u jiġbu qallu: int waħdek il-barrani f'Ġerusalem li ma tafx x'ġara hemmhekk f'dawn il-jiem. X'ġara? staqsihom Ġesu. Qalulu: dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret li kien profeta setan fl-Emil u fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna taħ f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ġaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud minn nisa tagħna ħasduna għax marru kmieni dejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li derulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru dejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kien. Qalu n-nisa imma lilu ma rawx. Qalilhom Ġesu: kemm intom boloħu tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti? Ma kellux il-Messija jbati dan kollu u jekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin u għamilta bir-ruħu li kien ser jibqa' sejjer il-bogħod. Iżda huma ġelu jibqa' magħhom u qalulu: ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. Waqt li kienu fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobs għal il-barka qasmu u tawblu. Imbagħad infetħulu għajnejhom u għarfuh iżda hu qab minn qudiemhom u wieħed lil ieħor bdew jgħidu: ma kienitx imkebsa qalbna ġewwa fina u jitkellem fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. Dak il-istess qasmu qamu reġgħu lura lejn Ġerusalem, hemm sabu l-11 u l-isħabhom miġbura flimkien u dawn qalulhom: il-mulej qam tassew u der lil xmum. Huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Il-kelma tal-mulej tal-jum tal-Evanġelu natfu minn nabietna. Kemm hu prattiku l-Evanġelu knapplikaw għall-ħajja. Indunajtu jien nħobb ninnota dawn l-affarijiet iż-żgħar. Il-Evanġelu tal-lum ikellimna fuq 2 postijiet li aħna qattaw il-maġġoranza ta' ħajjitna fihom. Barra fit-triq u ġewwa d-dar tagħna. Dawn iż-żewġ dixxiepli wara jgħixu 3 snin ma' Ġesu u raw jagħmel il-mirakli. Kellhom qishom qalbhom b'disfatta kbira, diżappuntati. Illi dak li aħna dan li jiġrilna aħna nippjanaw x'għandu jagħmel u x'għandu jagħtina Ġesu fil-ħajja tagħna, mhux inħallu lilu imexxina għax hu jaf aħna nippjanaw, dawn hekk għamlu, dawn nippjanaw li dan Ġesu hekk qalulu li kellu jġibilna salvazzjoni, spiċċa arrestaw, spiċċa qatluh u għandna delużjoni, għandna diżappunt kbir ġa qalbna. Tant aħna diżappuntati li tiġri lilna ta' fil-Knisja. Min jaf kemm jiena kont diżappuntat b'Ġesu f'ħajti għax jiena ppjanajt mod u rini triq oħra. U ngħidlu int ma tifhimx. U dawn hekk kienu qed jispeċi jirrabjati, tant kienu rrabjati jew diżappuntati iktar mill-irrabja. Illi telqu minn Ġerusalem, telqu minn ġol Knisja. Reġgħu marru lura biex jerġgħu jibdew jgħixu wara 3 snin dik il-ħajja ta' qabel. U hawnhekk ninnotaw il-ħlewwa ta' Ġesu. Sejrin diżappuntati jekk inkunu aħna imdejqin għax ġratilna xi ħaġa, xi disgrazzja, xi ħaġa ma marritx sewwa fil-familja tagħna u liedna ma tawx dak li stennejna li jagħtuna u ma rnexxewx daqskemm stennejna u nkunu diżappuntati. U fejn meta dak il-mument l-iktar diffiċli li naħsbu li Ġesu abbandonana
nistħajja lil dan Ġesu miexi wara dawn iż-żewġ dixxipli iħaffef ftit il-pass biex jilħaqhom. Hekk jagħmel Ġesu. U b'dik id-delikatezza, b'dik l-imħabba. Għax Ġesu jidħol b'imħabba, mhux bħax-xitan. Ix-xitan jidħol ġa qalbek mingħajr ma jirrispettak. U bil-mod joqgħod jismagħhom, l-ewwel ħaġa jismagħhom. Kellhom l-għaġla, f'dik l-għaġla li kellhom, f'dak id-diżappunt li kellhom, f'dik forsi id-disfatta li kellhom, laqqas għarfuh. Għax meta tkun imdejja la tibqa' tisma', la tibqa' taraf u tibda tagħmel deċiżjonijiet maġla. Kellhom qalbhom sewda jgħidilna l-Vanġelu. U Ġesu juża żewġ verbi imma kemm intom boloħ u qalbkom tqila biex temnu. Napplika għalija din. Kemm intiblaħ Fader Vince u qalbek tqila biex temmen. Ħanajdilkom xi ġalni ninduna li niblaħu qalbi tqila biex nemmen. Meta ħares lejn ħajti jiena u nara min xi għaddejt biex jiena wasalt qiegħed fuq dal-artal, intom min xi għaddejtu biex qegħdin hawn il-Knisja tisemgħu l-Qudiesa llum għax temnu. Anke l-ħażin u d-diffikultajiet li kollok f'ħajtek, Ġesu użhom għamel mirakli bihom biex lilek iwasslek hawnhekk tisma' din il-Qudiesa u tisma' dan il-Vanġelu. Ġesu wassalnaw, id-difetti tagħna kienu l-mezz, il-bridge li għaddejna minn fuqhom biex inħobbu lil Alla. Dan ġara mal-apostli jaraw lejn San Pietru, ħarsu lejn l-apostli li abbandunaw, l-iżbalji tagħna, d-dnub tagħna stess, Alla jużah bħalma kienu dad-dixxipli, abbandunaw il-Knisja. Ġesu juża dik l-istess ħaġa biex iressaqhom lejh. Għax Ġesu jiġri warajna. Imma kif qedtilkom bi prudenza kbira Ġesu. U hemmhekk nindunaw fil-ħajja tagħna l-ħaġa tkunx ġejja minn Alla jew mix-xitan. Ħaġa li tidħol f'qalbek tisgassa l-bib ta' qalbek u timponi ruħha fuqek dik mhix ġejja minn Alla. Hemm dik il-pittura sabiħa ta' Ġesu qed taħabbat il-bib bil-fanal fidu. U diħan iġi għali iktar tard. U għaw ħanasal fija. Immaġinaw dawn kieku ma qalulux jidħol. Ġesu għamil ta' birruħu ħajibqa' sejjer. F'dik id-dwejja li kollhom, f'dak id-dlam kien qed jidlam, kien baqalhom ftit dawl f'qalbhom u stiednu lil Ġesu jidħol f'qalbhom. Jien qiegħed nistiednu jidħol f'qalbi lil Ġesu, attenti tax jidħol f'qalbi. Mhux li nisma' l-Qudiesa u nitqarben u kollox minn barra, ħanejdilkom ħaġa ma kontx se ngħidha ta' mhux qed ngħidha biex nikkurriġi ma rrid noffendi ħadd. Imbagħad naraf dil-Knisja waqt il-Qudiesa nies jilagħbu bil-mobile. U dan il-punt ħanejdu ta' fal fejn għax għandu x'jaqsam mal-Vanġelu tal-lum. Jien nista' niġi l-Knisja, nisma' l-Qudiesa, nirċievi l-Ewkaristija, qisu rejt, nirċivejt gellettina. Ma nafx irċivejt. U noħroġ il-barra, jew niġi la nisma' l-Vanġelu għax inkun moħħi fil-mobile jew nkun moħħi x'imkien ieħor. Ġesu ma daħalx f'qalbi ta' dawn għarfuh x'in daħluh ġa qalbhom. Tinsewx ħaġa oħra rid ngħid, dawn naqqas nafu kien id-dar tagħhom ta' għax la kellhom il-mara d-dar, la kellhom it-tfal, ma nafux setet kienet lukandi, ġifieri l-Evanġelista u t-teoloġi jgħidu li din l-invit huwa biex jidħol f'qalbna dik id-dar tiegħi fejn għandi l-iktar affarijiet moħbija, l-iktar affarijiet li ma rridx nur il-ħadd, hemmhekk irid jidħol Ġesu. U jfejjaqhom dawn l-affarijiet Ġesu bl-Ewkaristija, bil-qsim tal-ħobs. Issa jien jekk l-Ewkaristija mhix qed inħalli tagħmel effett fil-qalb tiegħi, imma huwa biss rejt nista' nkun qassej stan qaddes iżni għax tant qadsu aħna għax illum naqsu l-qasizin, jista' jkun lik ma toqgħodx attent issir isik tagħmel rejt. Tispiċċa tidħol f'sengres qed jaqaddist. Jiġri tiġri lil kulħadd, imma rridu noqogħdu attenti biex dawn l-affarijiet ma jiġrulniex għax inkella l-Ewkaristija ma tħallix dak il-frotta. Tinsewx li dawn ma għarfuhx biss fil-qsim tal-Ewkaristija. Attenti,
Semaw il-kelma tiegħu waqt it-triq qed jgħidulhom x'inhu l-Antik Testament, il-kelma li nsimgħu fuq l-ambonja, imbagħad l-Ewkaristija. Imma l-Ewkaristija trid tagħmel effett fil-qalb tagħna eżis ħuti ta'. Jien kemm ma nazzardax ngħid aħjar ma tiġi xejn il-Knisja milli tiġi tagħti skandlu bil-mobile u titlef int u ttelef il-ħadd ieħor. Qed ngħidha bimħabba din ta' mhux biex nippunta subajja lejn ħadd. Imma l-Ġesu m'għandniex ċans intuh nofsija l-ħadd kif suppost. Tweġġani jiena dil ħaġa. Eżis ħuti l-Ewkaristija ngħixuha. Il-Vanġelu tal-lum huwa ċar. Dawn l-apostli, dawn x'inarfu fl-Ewkaristija kellhom ħeġġa biex imorru hemm barra jxandruh u marru lura, reġgħu lura fil-Knisja. L-Ewkaristija l-aħħar punt, irridu ngħixu hemm barra, ngħixu hemm barra. Jien nista' nqaddes, bad noħroġ hemm barra u ngħix ta' vagabond. Nista' nkun qassejs. X'għamlet l-Ewkaristija? Jekk mhix l-Ewkaristija sewwa. L-Ewkaristija imbagħad irid ngħix hemm barra li mhux faċli. Għalhekk il-Vanġelu tal-lum it-triq u d-dar. Id-dar hija l-qalb tagħna, r-ruħ tagħna fejn jammar Ġesu, fejn jridu niftħulu l-bib biex jidħol. Imma jekk jiena l-Ewkaristija ngħixha mill-bib tal-Knisja biss u ngħixha mill-bib tal-Knisja ġew biss għax għadni ma fhimx ġifieri niftaħlu l-Ġesu veru, imma baċċi noħorġ hemm barra tinġib ruħi sew fuq ix-xogħol, nagħmel dmiri, nirrispetta lil marti, tirrispetta ġifieri tagħmel sakrifiċċju ta' bħal maħna. Jien ukoll saċerdot, kultant kollok tagħmel sakrifiċċji. Jiena l-ħadd nippreferi noqgħod nieħu kafè. Tgħidu l-mix-xogħolok mhux inta iva, ma anke intom tagħmlu sakrifiċċji kbar fil-familji mal-anzjani. Imma bżonn din hi l-Ewkaristija, l-Ewkaristija rridu nagħtuha. Nagħtuha billi nieħdu ħsieb il-min inħobbu. Bħalma Ġesu ħsiebna x'ħabbna tagħna ġismu, aħna dik hi s-sakrifiċċju tagħti ġismek anke fiż-żwieġ lil uliedek, lil martek, b'sakrifiċċji kbar, naf. Alla volja minix miżewġ, imma naħseb nimmaġina x'sakrifiċċji kbar tagħmlu. Imma hemmhekk tħoss il-paċi u l-firħa tkun qed tgħix l-Ewkaristija li rċivejt il-ħadd. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Inqumu bil-wieqfa u flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum qam minn belwiet skont il-kotba mqazza u tal-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu mweġġa fl-imkien siru mal-Liben u li tkellem fuq il-profeti fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma minn l-wiet fil-ħajja ta' żmien li ġej. Eżis ħuti miġburin fl-imkien bħala xirka waħda ta' mħabba għaċ-ċelebrazzjoni tal-misterja qaddisa tal-Ewkaristija nitolbu l-Alla llum biex iqawwi l-fidi tagħna ħalli bil-biża' u t-trejd naħdmu għas-salvazzjoni tagħna u ngħixu bħala insara veri. Mulej Ġesu jaqaf mal-Knisja tiegħek jew kull nhar ta' ħadd tiċċelebra l-misterja qaddisa, tħabbar il-mewt u xxandar il-qawmin tiegħek u tistennik li tiġi fil-glorja nitolbu. Mulej Ġesu għenna li jenna l-bnedmin kollha tarida tajba li nsibu fil-kotba mqazza d-dawl tal-fidi li twassalna biex narfuk bħala liben ta' Alla magħmul bniedem għas-salvazzjoni tad-dinja nitolbu. Mulej Ġesu għamel li l-Ewkaristija mqazza tkun għalina il-kollajn ta' grazzja u ran tal-ħajja ta' dejjem nitolbu. Mulej Ġesu fit-tieba tiegħek nitolbuk
tilqa fiħdanek il-mejtin kollha tagħna fil-ħajja ta' dejjem nitolbu. Muli Ġesu Kristu, Ibn Alla l-ħaj, int mitt fuq is-salib għas-salvazzjoni tagħna u qomt mill-imwiet għall-ġustifikazzjoni tagħna. U wettaqna bil-fidi biex b'qalb kbira niġru fit-triq li għandna qudiemna bi Kristu Sidna. Benedetto sei tu, Signore, di tutte le Birikin mulai Allah Ta'ala ingkol itolbu huti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' nitolbuk mulej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatija li tgawdi lena ta' dejjem li jint tant għamilt magħna biex tifraħ bi Kristu Sidna. Mulej magħkom nerfu lubna l-fuq, nizzu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek, iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sakrifikat Kristu l-ħaruf tal-Għid tagħna. Wara s-sakrifiċċju u l-mewt tiegħu u qam biex ma jmutx aktar, issa bħala vittma dejjem ħajja bla jeda joffrilek lilu nnifsu għalina u bħala avukat tagħna ma jaqafx jidħol għalina quddiemek. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jintlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jiżġulek innu ta' glorja u bla jeda jitennulek u jgħidu Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola tas-smewit, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għola tas-smewit. Għaddejs tas-sew int mulej u jisħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawmien tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintloħ ix-xemsa nżula issirlek ofser ta' safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsakrati lilek, biex ikun tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misterju. Għaxu fil-lejl li feħinata għalina ħajl ħobs radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll
wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr birek tali d-disċipli tiegħu qal ħudu biex jorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej, aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek ftina u tal-qawmin witlu gloris tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'ratt il-ħaj nofrulek dan is-sakrifiċċju, ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, għaraf fija l-vittma li titteġa' tħabbibna miegħek bis-sakrifiċċju tagħha. Għamel aħna li ser nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nintlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu nkunu ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex ikunu nistgħu niksbu l-wirt mal-Magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu il-Martri Glorjużi, mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna dmiegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaqna nitolbuk fil-fidi u fl-imħabba il-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħna f'din id-dinja mal-qaddej tiegħek il-Papa Ljum, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha u l-poplu kollu li ntksebt għalik. Ilqa bit-talb ix-xewqat ta' din il-familja li inti rid tinġabar madwarek, għader mis-sirħanin l-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek, b'mod partikolari llum niftakru fl-erweħ ta' Ġanna u Salvu Butiġiġ. Tolbuk mulej biex iddaħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll ħadd naslu biex il-koll flimkien nitaxxqu għal dejjem bis-sebt tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jiena talilek alla missieli tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Iju nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli trid inti fis-sema ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Għana nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħek, la tħaritx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, tieslimu l-għadda lejn trid fija, li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem ammin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Dan hu l-ħaruf talla, dan hu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem fl-imkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Kun jiswew lilna se nqarbnu bihom għal-ħajja ta' dejjem amen. Id-dem ta' Kristu jaħrisna ħajja ta' dejjem. Kristu qiegħed Bħala ringrazzjament ta' wara qarbin, inselmu lil Marija u ngħidu tliet Ave Marijiet il-Madonna. Qumu bil-wieqfa. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi inti mimlija s-Sinjur miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija, bil-grazzi inti mimlija s-Sinjur miegħek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek, bħalma oġbok iġġeddu bil-misteri tal-ħajja ta' dejjem, għatih ukoll jasal fil-qawmien minn l-imwiet f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ħadd it-tajjeb.